Il-Gvern għandu jippubblika immedjatament il-kontijiet awditjati tal-KM Malta Airlines. Ek qed jinsisti l-Partit Nazzjonalista war diversi rapporti li l-Linja Nazzjonali tal-Ajru qed tirreġistra telf ta' miljuni ta' euro ferm aktar minn dak li kien oriġinarjament previst. Il-Partit Nazzjonalista ilu snin jitlob informazzjoni dwar il-qagħda finanzjarja tal-kumpanija permezz ta' diversi mistoqsijiet parlamentari. Iżda għadha ma ngħatax data ċara dwar meta l-Gvern se jippubblika l-kontijiet awditjati. L-editur tal-Malta Business Weekly fakkar kif l-oppożizzjoni rrimarkat ukoll li r-rapport tal-Awditur Ġenerali dwar il-kontijiet pubbliċi għall-2024 juri li l-investiment tal-Gvern fil-KM Malta Airlines żdied għal 350 miljun euro. Għalhekk il-pubbliku għandu dritt ikun jaf jekk dawn il-fondi humiex qed jintużaw skont il-pjan approvat u jekk il-miri finanzjarji humiex qed jintlaħqu. Il-Partit Nazzjonalista semma wkoll ħlas ta' il-fuq minn 2,518,000 euro lil kumpanija ta' konsulenza għal xogħol marbut fost l-oħrajn mal-implementazzjoni tal-business plan ta' 5 snin u ma' sistema biex titkejjel il-prestazzjoni tal-linja tal-ajru. Intalbet ukoll aktar informazzjoni dwar il-pjan biex bejn 30% u 35% tal-KM Malta Airlines jinbieħ lill-investitur privat, fosthom dwar kemm mexa l qudiem dan il-proċess u jekk instabx investitur li huwa interessat. Il-Partit Nazzjonalista qed jinsisti li trasparenza hija essenzjali biex tiġi protetta l-linja tal-ajru, l-impjegati tagħha u l-investiment tal-poplu Malti. L-editur tal-Business Weekly minnaħa tiegħu faħħar il-pressjoni li qed issir mill-Partit Nazzjonalista u appella biex ikun hemm trasparenza min-naħa tal-Gvern.